L-Università ta' Malta flimkien mal-Mita iffirmaw żewġ dokumenti ta' ftehim ta' kollaborazzjoni. Lan wara dan il-ftehim ta' sentejn huwa sabiex tiġi stabbilita kollaborazzjoni ta' benefiċċju reċiproku sabiex jissawru numru ta' inizjattivi, partikolarment li jindirizzaw lill-istudenti tat-teknoloġija tal-informatika. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Aġenzija tat-Teknoloġija Informatika ta' Malta, Mita, Tony Sultana, fisser kif dan il-qafas ta' inizjattivi huwa bbażat fuq 4 prinċipji, fosthom li jinġiebu kelliema barranin u mis-settur privat biex jisimgħu l-opinjonijiet tal-istudenti, jorganizzaw workshops u seminars u jaħdmu wkoll f'tim, iżda mhux biss. Ħaddiema tal-Mita jagħmlu lectures fi-study units tal-PSTIT. Allura bekk l-istudenti ikunu idin jitalmu minn nies li din jipprattikaw dak l-istream li l-individwu ikun qiegħed jistudja. Allura jisimgħu mill-persuni li ġa qegħdin jaħdmu fuqha. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta, Alfred Vella, esprima sodisfazzjon għal kollaborazzjonijiet ta' din ix-xorta illi b'mod prattiku mhux biss akademiku jħejju lill-istudenti għad-dinja tax-xogħol. Bekk idaħħlu lill-istudent f'kuntatt dirett ma' min qiegħed jipprattika l-arti u x-xjenza tiegħu. B'dil maniera it-tagħlim ikun aktar ġenwin u aktar relatat immedjatament mal-post tax-xogħol. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri qal li din l-inizjattiva tingħaqad ma' oħrajn imħabbra fil-budget illi jħejju l-riżorsa umana ta' pajjiżna għal ħtiġijiet tal-industrija u niċeġ ġodda li Malta qed tattira. Però ħabbarna wkoll li anke ħanoffru opportunità fis-sajf li ġej ġewwa l-MFSA għal studenti biex inħeġġuhom anke jkomplu jistudjaw anke u jitlu fid-dinja finanzjarja fejn studenti tal-post secondary u tal-università ħajnataw opportunità li jaħdmu fih dan l-awtorità biex eventwalment hemmhekk ikunu exposed ukoll għad-dinja finanzjarja.